L-immigrazzjoni u l-istorja twila ta' ħbiberija bejn Malta u l-Italja kienu temi diskussa bejn il-President ta' Malta, Marie-Louise Coleiro Preca, u l-President tal-Italja, Sergio Mattarella. Dan waqt laqgħa li saret fil-Palazz ta' San Anton bħala parti mill-ewwel żjara uffiċjali li l-President Taljan għamel f'pajjiżna. U l-President ta' Malta, Marie-Louise Coleiro Preca, irrimarkat il-qbil li jeżisti bejn iż-żewġ pajjiżi partikolarment fil-kwistjoni tal-Libja, Tunezija u l-immigrazzjoni. Fil-laqgħa bilaterali ddiskutew id-diffikultajiet tal-fenomenu tal-immigrazzjoni fl-isfond tas-summit li se jlaqqaf f'pajjiżna mexxejja Ewropej u Afrikani. Summit li jista' jwassal biex il-kwistjoni tal-immigrazzjoni tkun indirizzata aħjar. Il-President irringrazzjat ix-xogħol li għamlet l-Italja biex ikunu salvati ħajjet l-immigranti. Qalet li l-kooperazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi turi biċ-ċar l-imħabba li nbniet bejn iż-żewġ popli. Mhux relazzjonijiet imma ħbiberiji li mhumiex ħbiberiji biss fuq livell ta' politiċi imma ħbiberiji bejn il-popli tagħna. Hemm ħafna evidenza xturi minn dal-lat, anke kien qisu biss it-turiżmu qawwi min-naħa tal-Italja lejn Malta u min-naħa ta' Malta lejn l-Italja huwa diġà punt ħanajdu aktar riferiment li jikkonvinċi kemm ir-relazzjonijiet tagħna huma abbażi ta' ħbiberiji bejn il-popli tagħna. Il-President Taljan saħaq fuq l-importanza li jkun hemm rapport tajjeb bejn l-Italja u Malta l raġunijiet varji, partikolarment għall-istabilità fil-Mediterran. Abbiamo una visione comune nell'attualità. Malta e Italia avvertono con la stessa identica posizione l'importanza della stabilità e della pace nel Mediterraneo e nei paesi che vi si affacciano e quindi sono impegnati per aiutare a che si risolvano le crisi che mettono in pericolo questa stabilità e questa pace. Dwar l-immigrazzjoni qal li d-distribuzzjoni tal-immigranti huwa l-ewwel pass biex dan il-fenomenu jkun indirizzat b'serjetà. Saħaq fuq l-importanza tas summit li se jsir f'Novembru f'Malta, filwaqt li ħares il-qudiem għal konklużjonijiet tas-summit. Il-President Mattarella ingħaqad mal-President Coleiro Preca u tkellem dwar l-istorja ta' ħbiberija bejn iż-żewġ pajjiżi. Iż-żewġ presidenti se jerġgħu jiltaqgħu fil-Ġermanja ma' presidenti ta' pajjiżi oħra se jiddiskutu l-bżonn ta' viżjoni komuni dwar l-immigrazzjoni.